L-eks Ministru Joe Cassar kellu bi 8,000 euro xogħlijiet fid-dar tiegħu imħallsa minn Joe Gaffarena. Dan fl-2011 meta kien Ministru tas-Saħħa u skont il-kodiċi tal-etika kellu jiddikjarhom. Żvelat dan il-Malta Today fil-ħarġa tal-ħadd jiem wara li sar magħruf li Cassar ma ħallas lil Gaffarena għal karozza li mar jixtri minn għandu u lanqas ħallas ta' sistema ta' sigurtà installata fid-dar tiegħu. F'diskors miktub li ara nhar il-ħamis fil-Parlament, Joe Cassar tkellem hekk dwar ix-xogħol fid-dar tiegħu u Gaffarena. Illi jien għandi 3 loans fuq id-dar tiegħi mill-Bank of Valletta fejn kien jaħdem hu. Li jekk kont qed tirreferi għas-Sur Gaffarena, l-Onorevoli Falzon, li bnieli d-dar nista' ngħidlek li dan qatt ma kellu, jiġifieri s-Sur Gaffarena, relazzjoni ġuridika jew ta' fatt fuq kwistjoni ta' xogħlijiet tad-dar tiegħi. Iżda l-Malta Today ippubblikat dokument bid-data Diċembru 2011 li juri li Joe Gaffarena ħallas lil kumpanija Devlins Limited biex inbena taraġġ tal-ġebel fid-dar ta' Joe Cassar. Sar ukoll reservoir ħajta sejħ u tqejjid ta' ħamrija. Skont id-dokument, id-Devlins kien tħallas permezz ta' barter ta' fuel mill-pompa tal-petrol ta' Gaffarena. Intant, kemm il-Malta Today u anka t-Torċa rapportaw illi fl-aħħar xhur Cassar kien qed jiġri wara kuntratturi biex ituħ irċevuti. Irċevuti ta' xogħol fid-dar tiegħu li tħallas minn Gaffarena u li diġà kien hemm irċevuta tagħhom lil min ordna x-xogħol u għalhekk ma setax tinħareġ oħra fuq isem Cassar. Fost dawn hemm il-kumpanija tas-sigurtà li installat is-CCTV ta' Cassar u li l-irċevuta tagħha fuq valur ta' 800 euro ippubblikata t-Torċa. Fil-Parlament Cassar qal li sarlu frame-up fil-waqt li mar jixtri karozza minn Gaffarena għax tħassru minħabba problemi finanzjarji għalkemm imbagħad baqa' ma ħallsux. Eventwalment Cassar qal li ta' donazzjoni lil Partit Nazzjonalista għax Gaffarena ma rridx flus. Anka jekk il-karozza kienet reġistrata f'Marzu 2012, l-irċevuta saret kważi sena wara fi frar 2013. Il-Malta Today staqsit ukoll lil Joe Cassar dwar il-valur li bih kienet assigurata l-karozza. Iżda Joe Cassar qal li m'għandux jiżid ma' dak li qal fil-Parlament.